28 ta' Mejju, Santa Ubaldeska Verġini, għexet bejn l-1136 u l-1206. Santa Ubaldeska twildet f'Kalċinajja, qrib Pisa l-Italja. Il-ġenituri tagħha kienu bdiewa umli u rabbewha fil-biża' ta' Alla. Kienu jippratikaw il-virtù tal-ubbidjenza u tas-silenzju u minn età żgħira binthom trawmed f'dan l-ambjent. Kienet tifla biżla ħafna u medija fit-talb. Ubaldeska kienet tħobb ħafna l-foqra u kull meta ġiet f'kuntatt magħhom qatt ma kienet tħallihom mingħajr ma tagħmel xi qatt ta' karità magħhom. Meta ma kien ikollha xejn xittihom kienet tħallilhom bit-tbissima ħelwa tagħhom. U b'inkoraġġiment talbet lil Alla jmexxiha u jarrafha x'jixtieq minnha. Ta' 14-il sena kellha dera u anġlu qalilha biex tidħol fil-kunvent tas-Sorijiet ta' San Ġwan ta' Ġerusalemm. Meta rrispondietu li ma kellix minn tixtri id-dota, l-anġlu weġiba li l-Ispirtu Santu jipprovdilha. Hija daħlet il-kunvent fejn laqgħuha b'ferħ kbir. Il-qudusija tagħha kienet ta' eżempju għal ħut tas-Sorijiet. Kienet tgħix ħajjitha fit-talb, fis-sawm, astinenza u penitenza, dejjem fil-pratika tal-virtujiet tal-ubbidjenza, umiltà u tjubija kbira. Kienet karitattiva ma' kulħadd u dejjem bit-tbissima fuq wiċċha, anke meta kienet tkun qiegħda ssofri. Dan kien dovut għal kontemplazzjoni kontinwa ta' Ġesu, Marija u l-Qaddissin. Kienet tħoss kontinwament il-preżenza ta' Ġesu ma' ġenbha. Il-kunvent għadda minn perjodu ta' faqar kbir, tant li biex tgħix il-kongregazzjoni flimkien mal-foqra li kien ikollhom taħt is-saqaf tagħhom kellhom joħorġu jittalbu fil-belt. Santa Ubaldeska kienet waħda mis-Sorijiet li għal xi snin twal kienet toħroġ tittallab biex tipprovdi għal bżonnijiet tal-kunvent. Fil-festa ta' Trinità Qaddisa fit-28 ta' Mejju tas-sena 1206 il-Qaddisa ħallit din id-dinja kawża ta' ferita f'rasha, ikkawżata minn inċident li seħħ xi ftit ġimgħat qabel. Ġimgħa wara li mietet, Fra Doctus, id-direttur spiritwali tal-kunvent, kellu rivelazzjoni, ra li l-Qaddisa dieħla l-ġenna imdawra bil-kori tal-anġli. Bena monument fejn tpoġġa il-ġisem tagħha għal venerazzjoni. Ħafna mirakli ġew attribwiti lilha wara żjara lill-qabar tagħha. Il-Grammastru Fra Hugh de Lombnex Verdala ordna li xi relikwi tal-Qaddisa jintbagħtu fil-Belt Valletta Malta. Għalhekk fit-28 ta' Mejju tas-sena 1587 tpoġġew fil-kappella prinċipali tal-monasteru. Fl-1636 imbniet knisja ġewwa Malta, ġewwa Pawla, iddedikata lil Santa Ubaldeska. Il-knisja li nsibu f'Raħal ġdid, iddedikata lil Santa Ubaldeska, tinsab fi triq l-Arkata. Qabel ma nbniet il-parroċċja ta' Kristu Re, il-Knisja ta' Santa Ubaldeska kienet dik il-knisja li 100 sena ilu saret l-ewwel parroċċja ta' Raħal ġdid. Santa Ubaldeska hi fost il-Qaddisin li kienu jagħmlu parti mill-Ordni ta' San Ġwan. Dan jispjega id-devozzjoni li kellhom għaliha diversi kavallieri fosthom il-Grammastru Antonio de Pauli li waqqaf din il-Knisja f'Raħal ġdid. L-akbar tarif dwar din il-Qaddisa insebuh appuntu fil-ktieb della Storia della Sacra Religione ta' Giacomo Bosio li kien l-istoriku tal-ordni. Ubaldeska jingħad li anki kienet tagħmel mirakli waqt li kienet għadha ħajja. Xi kwadri juruha bġarra żgħira f'idejha. Din hija referenza għal miraklu li jingħad li wettqet darba ma' xi pellegrini. Darba kienet qed ittella l-ilma mill-bir meta waslu ħdejha xi pellegrini għajjinin li talbuha ftit ilma biex jixorbu. Ubaldeska birget l-ilma li kienet għadha kemm tellet mill-bir bis-sinjal tas-salib
u tagħthom jixorbu mill-ġarra. Il-Pellegrini tamew imbit mhux ilma u malajr intebħu li kien sar miraklu permezz ta' dik is-soru qaddisa. Fl-ikonografija din is-soru tidher ukoll palma f'idejha. Il-palma hija sinjal tal-martirju, iżda għalkemm din il-qaddisa qatt ma sofriet il-martirju kif nifhmu ġeneralment bil-kelma, il-palma tirrappreżenta il-martirju ta' dbatija u sofferenzi li għaddiet minnhom f'din id-dinja. Imma darba waħda meta hi kienet qiegħda tittallab u kien qed taqsam il-pont tax-xewk waqgħet ġebla minn fuq bini li kien għadu tila u weġġat serjament lill-Ubaldeska f'rasha. Marret tħaffef lejn il-kunvent u meta rawha kollha dmija riedu jdewwuha. Hi ma riditx u qaltilhom li tħalli kollox f'idejn Alla. Il-ġerħa li kellha komplit tinfettala, imma hi komplit tirrifjuta li tiġi kkurata. Infatti hija mietet kawża ta' din il-ferita. Darba fra Bartolo dei Palmieri, pirjur tal-Priojat tas-Santu Sepolcro f'Pisa, irċieva favur speċjali mingħand Santa Ubaldeska u bħala ringrazzjament nhar il-festa tagħha li taħbat ma' dik ta' Trinità Qaddisa poġġa l-fdal tagħha ġo urna aktar elaborata. Beda wkoll jiċċelebra il-ġurnata tagħha kull sena. Aktar tard il-Gran Mastru Fra Juan Lambrex Verdale talab lill-Kavallier Guillermo Giancini li kien Fjorentin biex iġib f'Malta minn Pisa partijiet mill-fdalijiet tal-qaddisa biex jitqiegħdu fil-Knisja Konventwali ta' San Ġwan. Dan sar bil-permess tal-Papa Sistu V b'ordni maħruġ fl-20 ta' Settembru tas-sena 1586. L-ordni tal-Papa kienet tgħid ukoll li kull nhar l-20 ta' Mejju u kull sena kellha ssir festa f'unur il-qaddisa u li għal din il-festa kellu jintuża l-istess uffiċċju li kien jintuża fil-Knisja Metropolitana ta' Pisa. Huwa ta' indulġenza plemarja perpetwa lil dawk il-fidili li żaru l-fdalijiet tagħha meta dawn inġiebu f'Malta nhar l-20 ta' Mejju tal-1587. Fl-1808 il-Franċiżi li kienu għadhom taħt l-ispirtu tar-Rivoluzzjoni erdu il-kunvent u l-fdalijiet ta' Santa Ubaldeska f'Pisa. Talba. O Alla, għat-talb ta' Santa Ubaldeska u għal-merti li hija kisbet mill-ħajja ta' qadi lejn l-aħwa morda tal-ordni, għatina li aħna wkoll naqdu b'wiċċ ferrieħi lil kull min jeħtieġ is-servizz tagħna u li nieħdu kollox minn idejk meta nħabbtu wiċċna mas-saram ta' din il-ħajja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.